Il-Prim Ministru mexxej Laburista Robert Abela kellu jċedi għat-talbiet tal-klikka ta' Joseph Muscat. Minkejja dikjarazzjonijiet li għamel fl-aħħar ġimgħat u xhur f'24 siegħa kellu jibla diskorsu kollu kemm fuq Jason McAuliffe kif ukoll fuq Rosien Cutajar u kien sfurzat jakkomoda l-appelli tal-faxxa tal-predeċessur tiegħu tant li biddel l-istatut tal-jum. Fl-aħħar jiem Robert Abela ra diversi riżenji minn ta' madwaru mid-deputat mexxej Daniel McAuliffe sa bosta persuni f'Kastilja u ċ-Ċentru Nazzjonali Laburista. Fosthom Alejandro Balzan, Ronald Vassallo, Clara Zoppardi, Nigel Vella u issa l-konferma ta' Randolph De Battista minn kap eżekuttiv tal-Labor. Abela sansitra jiżvela li dan tal-aħħar mhux se jibqa' deputat parlamentari għax se jqiegħdu ambaxxatur f'Ġinevra. Ninsab f'pożizzjoni li nikkonferma li se jkun qed jokkupa l-kariga ta' ambaxxatur għal Ġiniva. Huwa membru parlamentari sewwa? Il-funzjoni ta' dik il-kariga naħseb ir-risposta għad-domanda tiegħek. Assolutament hija kariga illi ġiet offruta lilu u aċċetta. Randolph De Battista kien qiegħed minn Abela nnifsu fil-Parlament b'co-option ftit wara l-elezzjoni ġenerali tal-2022 wara li lanqas biss kien ikkontesta l dik l-elezzjoni biex issa għax jaqbillu ħeles minnu biex jintoġob mal-klikka ta' Muscat illi kull sinjal qed jidher ċar illi poġġiet lil Abela daru mal-ħajt. Net News staqsa lil uħud mid-delegati Laburisti jekk jikkonfermawx is-sorsi fil-kuruturi tal-Labor illi issa jmissa tirriżenja l-President tal-Partit Laburista Ramona Attard bid-delegati b'mod ċar jidher illi mhux komdi jwieġbu. Ħoss li l-President tal-Partit għandha tirreżenja. Intant, mistoqsi fuq dawn ir-riżenji u l-fatt li ħoloq pożizzjoni ġdida l Jason McAuliffe, Robert Abela saħaq illi kulħadd għandu kontribut jagħti ironikament ġimgħa wara li tax jifhem illi persuni li ilhom jimmilitaw fil-partit huma parti mill-passat u li l-arloġġ dejjem jimxi il qudiem. Dawn ir-riżenji huma sors ta' nkwiet għalik. Diġà fil-fatt weġibt il-kollega tiegħek. Jiena nemmen li kulħadd għandu kontribuzzjati fil-Partit Laburista. Kull politiku meta jlesti l-karriera tiegħu politika, ġifieri meta jitemm il-mandat illi jkun f'dalu l-poplu fiċ-ċirkostanzi jkunu xi jkunu. Mbagħad irid iħalli l-ħadd ieħor jimxi l-qudiem. Għax l-arloġġ qatt ma jdur lura fil-ħajja, l-arloġġ dejjem jimxi l-qudiem. Intant, tul il-jum tal-ġimgħa bosta baqgħu maħsuda l-fatt li Abela fetaħ mill-ġdid il-bibberaħ lil Rosien Cutajar wara xhur jisħaq illi kienet jistenna apoloġija minn għandha bl-introduzzjoni ta' Cutajar fil-Labor fost oħrajn jiddeskriviha bħala tiġdid. Qed naraw numru ta' bidliet qed seħħu fil-Partit Laburista kif ukoll fil-Gvern. Dawn huma riżultat ta' paniku jew huma riżultat ta' riforma? Huma riżultat ta' fatt li partit politiku partikolarment meta huwa fil-Gvern nemmen li jrid jibqa' jġeddet lilu nnifsu. Mistoqsi b'insistenza mill-ġurnalisti preżenti dwar jekk għamlitx din l-apoloġija li fl-aħħar mill-aħħar kienet dovuta lil pubbliku apoloġija pubblika illi s'issa għadha ma waslitx Abela insista illi jinsab sodisfatt. Rosien Cutajar reġgħet lura fil-Grupp Parlamentari Laburista. Għamlet apoloġija? Tkellmet miegħi b'mod ċar qabel il-laqgħa tal-Grupp Parlamentari li seħħet aktar kmieni fil-ġurnata u għamlet miegħi dawk id-dikjarazzjonijiet li jiena kont sodisfatt bihom jindirizzaw dak li kont kellim dwaru aktar qabel. Inti r-request ta' apoloġija minn għandek saret b'mod pubblika u naħseb kemm huwa fer fuq in-nies u kemm huwa fer fuq l-Onorevoli Cutajar. L-apoloġija għamlitielek? Rosien diġà għadlek iltaqat miegħi aktar kmieni llum stess għamlet dawk id-dikjarazzjonijiet li jiena nħoss. Ma mlitiex allura x'inbidel? Jien kompletament sodisfatt dak il qalet u lest ukoll li nħares il-qudiem għal aktar ħidma tagħha fih dan il-Partit Laburista. Mistoqsi minn Net News x'inbidel biex daħħal mill-ġdid lura fil-partit lil Cutajar, Abela ħarab milli jwieġeb. Issu x'inbidel biex aċċettajtu Rosien Cutajar? Grazzi lilkom. X'inbidel? Għax ma mlitx apoloġija, mela x'inbidel biex aċċettajtu allura Rosien Cutajar? Il-poplu aktar minn sena wara għadu qed jistenna li jsir jaf min kienu l-persuni indirizzati minn Rosien Cutajar fiċ-ċett ma' Jorgen Fenek bħala dawk il-kulħadd li kienu qed jitħanżru u li kienet se tagħmel bħalhom. U aktar importanti jekk irritornax l-eluf ta' euro minn but il-poplu li skont l-NAO daħlethom minn impjieg fantasma mal-ITS.